Sa minn meta nkunu għadna żgħar, aħna ngħixu konflitt li kultant iġalna nbagħtu lilna u nġielu mbagħad ibagħti lil dawk ta' madwarna li milu dan il-konflitt. Anki dawn it-tfal, anki intom ukoll tgħixuh dan il-konflitt, anki jekk ma tafux li tgħixuh. Min naħa rridu nagħmlu dak li jidrilna aħna, dak li rridu aħna. U x'hekk anki tfal kultant isabtu saqajhom u jgħidu le ma rejtx. Jew it-tfal taċ-ċawla dejjem jgħidu iwa lill-mami. Dejjem tgħidulhom iwa lill-mami u lid-dedi, jew xi darba tgħidulhom le wkoll. Xi darba tgħidulhom no, mhux hekk, ejja ħadd inħasel, ejja ħadd tagħmel homework, no mhux issa, ma tgħidulhomx hekk, xi darba jew oħra. Aħseb wara aħna l-kbar. Allura minn naħa ngħixu ix-xewqa rrieda profonda li għandna li nagħmlu li rridu. U minn naħa l-oħra, il-koll kemm aħna għandna bżonn ta' xi ħadd li jiggwidana. Jiġu momenti illi ma nkunux nafu x'ser nagħmlu u nduru fuq xi ħadd ikunx ir-raġel, tkunx il-mara, tkunx ħbieb, tkunx ommok, tkunx missierek, tkunx ħowk jew waħdok. Tħalt f'biċċa trabil u ma nafx kif se noħroġ minnha. X'taħseb inti? Irridu nħidu parejr, irridu lil xi ħadd li jiggwidana. Interessanti ħafna dan il-konflitt li ngħixu f'ħajjitna. Għax qisu kultant irridu nagħmlu dak li jidrilna aħna u kultant għandna bżonn li nitmexxew minn ħadd ieħor b'mod speċjali meta nkunu fidlam. Jiġu momenti fil-ħajja tagħna l-kbar iktar milli intom iż-żgħar li nkunu fidlam. Ma narawx laqas metru jew tnejn il-qudiem qudiemna. U nibdew ngħidu x'se nagħmel, kif se noħroġ minnha din il-kwistjoni, din il-problema. Imbagħad meta jiċċajpru l-emozzjonijiet, meta jidħol il-paniku pereżempju, tidħol il-biża' pereżempju, il-biża' mill-futur, il-biża' minn dak li se jiġri, hemmhekk iktar u iktar nitħawdu u nitgerfxu. U kważi rridu lil xi ħadd li jmexxina minn idejna. U billi l-bniedem huwa hekk, allura hemm żewġ tipi ta' mexxejja. Hemm żewġ tipi ta' mexxejja. Hemm dak il-mexxej li jaqbdek minn idek u ma jirħilekx u tittamel dak li tgħidlu dak li jgħidlek hu. U jaqbdek minn idek u jorbtok minn onqok. Jorbtok minn onqok jaqbdek minn idek mhux għax jaqbdek fiżikament, imma għax jirrikattak. Għax jekk ma tobdiex, jekk ma tagħmilx li jgħidlek, b'xi mod se jpattijilek, se tweġġa'. Din tiġri fuq ix-xogħol, tiġri qalb il-ħbieb, tiġri fil-familja. Huwa mod ta' kif wieħed imexxi, ta' kif wieħed jiggwida. U dan il-mod x'jagħmel? Jappella għal dik il-parti fina li trid min imexxija minn ida, li trid min jaqbadha minn onqa b'katina u kultant ikollna bżonn. Imbagħad hemm tip ta' tmexxija oħra. Anke fil-familja stess, li min din it-tip ta' tmexxija? Kulħadd jagħmel li jrid, laqwa li ħadd ma jgerger. Tittoħroġ oħroġ, titħol idħol. Tittoqgħod bikwieta u kittajja tajjat. Lili kemm jista' jkun ittinix fastidju, għamel li trid. U anki dak hu mod ta' tmexxija. U din inħossuha naraw anki fuq ix-xogħol pereżempju. Ma tafx fejn int, m'għandekx gwida, m'għandekx direzzjoni. U dawn huma żewġ estremi. Illum Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala it-triq it-tajba, triq tan-nofs, ir-raj it-tajb, kemm sabiħa din, kemm sabiħa. Ir-raj it-tajjeb. U r-raj it-tajjeb isemewha. Ifittex il-ġid tan-naċ l-ewwel qabel kollox. Mela min jaqbad lil bniedem minn idu u jieħdu fejn irejt, min jaqbdu minn onqu bħal maħna norbtu kelb u mmexxuh fit-triq u jieħdu fejn irejt. Dak lil dak il-bniedem li qiegħed jaqbad minn onqu jew jaqbdu minn idu qiegħed jużah għall-interessi tiegħu personali. Qiegħed jużah lil dak il-bniedem biex min imexxih jasal fejn irejt, fejn iritu. U hemm elf mod ta' kif taqbad lil xi ħadd minn onqu, hemm elf mod. Xi darba anki twiet il-flus ukoll tkun qiegħed taqbad lil xi ħadd minn onqu. Xi darba anki bħarsa tirrikattaħ ngħidula affettivament, noqogħdu naqra attenti aħna l-parents, intom il-parents, għax tistgħu tagħmluha ma' tfal mingħajr ma tindunaw.
Ma nħobbokx, ara ma tmorrux tgħiduha. Jew tħares leħi jew lejha bl-ikraħ bħalli kieku mhux dak li għamlet żbaljat jew dak li għamel ħażin, imma hu ħażin, żbaljata kollha kemm hi. Irridu niddistingwu bejn l-iżbal li tagħmel persuna u l-persuna. Imma meta nagħmlu hekk, meta naqbdu lil xi ħadd minn idu jew minn għolqu, x'inkunu qegħdin nagħmlu aħna? Qegħdin ninqdew bih għall-interessi tagħna. U bil-maqlew, meta aħna nħalluhom nħallu kulħadd jagħmel li jrid, x'inkunu qegħdin nagħmlu aħna? Ħallini bi kwieti. Ħallini bi kwieti, lieven let lief. Jien ma rid nagħti kasta xejn, ma rid nagħti kasta ħadd lif tiegħi nnifsi. Ir-rajjiet tajjeb mhux hekk. Ir-rajjiet tajjeb jagħti ħajqin kemm sabiħa. Jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Ir-rajjiet tajjeb ifittex il-ġitt tan-naġa. Ifittex il-ġitt tiegħek, tiegħi, ta' kull wieħed u kull waħda minna. U tant ifittex dan il-ġejt, interessanti illi meta n-naġ titlaq jew tirrabja kontra ir-raj kif ġara fi żmien Ġesu, dawk li prova jgħallem u jiggwida ħadwa kontra tiegħu, interessanti għax anke l-istess tagħhom, anke l-istess dnub tan-naġ, anke l-istess qtejl tan-naġ serva Ġesu dawru biex iservi għal ġejt. Tan-naġ stess. U tal-oħrajn xi mħabba kbira. Xi mħabba kbira. Dan ir-raj. U allura hekk fil-Vanġelu llum Ġesu jgħidilna jien il-bieb mhux biex naqfel. Interessanti għax aħna hawnhekk fit-traduzzjoni tal-Vanġelu għandna daqsxejn ta' ineżattezza, mhix eżatta. Jien il-bieb tal-maqjel, le, mhux maqjel qed jgħid, mhux maqjel hija traduzzjoni dik il-kelma taċ-ċint tat-tempju. Iċ-ċint tat-tempju ta' Ġerusalemm. U t-tempju ta' Ġerusalemm x'kien ifisser? Kien ifisser li inti jekk inti ma tkunx preċejs mal-liġi, jekk inti ma tkunx inħsielt, jekk inti kollok xi difett, jekk inti ma tistax tidħol. Ma tistax tidħol. Din ir-riġidità. U jieħdok fejn ma trejtx. U jieħdok fejn irritu. Għall-interessi tiegħu, għall-interessi tagħha dik il-persuna. U Ġesu jgħid jien il-bib tan-naġ. Għalfejn il-bib tan-naġ? Biex jinniftaħ u n-naġ joħorġu mill-jasar, mill-iskjavitu. Mill-iskjavitu ta' xiex? Ta' tmexxija kemm meta xi ħadd jaqbadna minn għonqna u ta' tmexxija kemm meta xi ħadd lilna jħallina nagħmlu li rridu. Ara ma mmorrux naħsbu li meta aħna nagħmlu li rridu skont l-impulsi u l-istinti tagħna aħna nġibuha żewġ. Ħafna drabi l-esperjenza tallimna li meta insabtu saqajna u nagħmlu li rridu aħna u ma nagħtux każ tal-ebda direzzjoni tad-direzzjoni li tina Ġesu għax Ġesu jixtieq il-ġid tagħna aħna nispiċċew fil-ħajt. L-esperjenza tallimna li meta għamilna ta' rasna spiċċajna fil-ħajt. Imma jien ninduna, jien tinduna, ħadd mhu se jaqbdek minn għonqok, Ġesu dejjem qal jekk trid tkun perfett imxi warajja. Ma jobbliga lil ħadd ma jikkastiga Ġesu jekk aħna nagħmlu dnub lil ħadd. Anzi, kif edna, dawwar id-dnub, dawwar l-istess qtejl tiegħu, l-istess passjoni tbatija illi dawk ta' madwaru ġeluh jgħaddi minna, dawwara favur tagħhom. Dawwara għal-ġid tagħhom. Għenhom jifhmu x'in il-verità, x'inhu s-sabiħ. Dan hu l-kobor ta' Ġesu. U jħallina kollha kemm aħna fil-libertà. Niġu knisja ma niġewx. Nagħmlu dnub ma nagħmlux dnub. Mhux se jiġri xejn. Naħuha minn moħħna li dija tal-kastigi le. Alla ma jistax jikkastiga lil min iħobb. Il-kastik nġibu jien fuq in-nifsi, konsegwenza tal-iżbalji tiegħi, tal-ħtijiet tiegħi, tal-għażliet żbaljati tiegħi, tal-impulsi tiegħi, ta' meta jien nfittex biss li l-nifsi. Ew nitolbuh lil mulej biex jgħinna nifhmu bl-esperjenza tal-ħajja tagħna kollha kemm hi. Meta aħna nagħtu każ ta' dak li jgħidu nippruvaw nwettquh. U nindunaw x'effett iħalli fuqna. Jew meta aħna nagħmlu ta' rasna, imbagħad naraw il-konsegwenzi li minn huma u li tagħalmu. Ew inħallu l-esperjenza tal-ħajja tagħna tallimna.
u nindunaw li Ġesu verament hu ir-raj, ir-raj it-tajjeb, ir-raj li joħroġ in-naġġ tiegħu mill-maqjel, ir-raj li jagħtina l-libertà, ir-raj li jafna bisimna. Għax min iħobb jaf li l-persuna li jħobb bisimha u tafa bisimha xi fisser, tafa kollha kemm hi minn ġewwa u minn barra. L-isem għall-lowt u importanti ħafna. Jekk tmur fejna fin Iżrael, pereżempju, jew f'pajjiżi semitiċi, u tistaqsi lil xi ħadd għid li xi ħaġa fuqek, ara taħsbu li se jgħidlek ismu l-ewwel qabel kollox bħalma nagħmlu aħna le. Ma jgħidlekx ismu. Għax meta qed jagħtik ismu, kważi qed jagħtik il-poter fuqek. Meta jint qed tgħidlu x'ismek, x'isimni lill-persuna li tistaqsini qiegħed nagħtiha poter fuqi. U allura meta Ġesu jgħidilna jien nafkom bisimkom wieħed u waħda xi fisser. Ifisser jaf il-persuna tagħna, imma jafna mhux biex jiġġudikana. Jafna mhux biex jinqeda bina, jafna biex jaqdina, jafna biex iħobbna. Hemm xi mħabba ikbar minn dejn. L-ewwel ikellimna fil-kelma tiegħu biex jgħidilna x'in il-verità ta' ħajjitna u issa minn hawn ftit ieħor dak il-paroli, dak id-diskors, dik il-kelma se ssir ħajjar sejlek kull dan ġismi għejx bija. Hemm xi mħabba ikbar minn dejn, ta' raj li jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu.